7 ta' Diċembru, San Ambroġ, isqof u duttur tal-Knisja. Għex bejn wieħed u ieħor mis-sena 340 sas-sena 397. San Ambroġ twilet fi Treveri, il-Ġermanja, minn familja aristokratika Rumana. Wara l-mewt ta' missieru, ommu ma' 3 tfal li kellha reġgħet lura f'Ruma. Ambroġ li kien l-iżgħar kien għadu żgħir. San Ambroġ irċieva edukazzjoni tajba mingħand ommu u mingħand oħtu Santa Marcellina. Studja l-Grek, sar poeta u oratur tajjeb. Meta kellu madwar 28 sena, sar avukat fejn kiseb isem kbir. L-Imperatur Valentinjanu għaraf l-abilità tiegħu u ħatru gvernatur ta' Ligurja u Emilja fis-sena 372. Fis-sena 374 l-isqof ta' Milan li kien Arjan miet. Biex jażlu suċċessur tiegħu l-insara li kienu maqsumin f'Kattoliċi u Arjani ma setawx jiftehmu bejniethom lil min jażlu. Biex iġib il-paċi, Ambroġ mar il-Knisja biex jindirizza l-ġemgħa. Waqt li kien qed jitkellem xi ħadd għajjad: Ambroġ isqof. F'daqqa waħda kulħadd Kattoliċi u Arjani bdew jgħidu l-istess. Ambroġ li lanqas biss kien għadu tagħmmed irrifjuta, iżda b'insistenza qawwija mill-Imperatur kellu jaċċetta li fi żmien qasir jiġi mammed u konsagrat isqof ta' Milan. Dan seħħ fis-7 ta' Diċembru tas-sena 374 meta kellu 35 sena. San Ambroġ eda dan il-ministeru tiegħu b'reqqa tal-għaġeb, l-aktar bl-imħabba li wera lejn kulħadd. Kien ukoll difensur kbir tal-Knisja u t-tagħlim tagħha. Bil-kidba u l-emil ħada bil-qawwa kollha kontra l-Arjani biex iħares il-fidi. Kien isqof tassew kuraġġuż u qaddis, għex ħajja sempliċi u fl-istess ħin awstera. Kien jikkonverti lil ħafna nies tant li permezz tiegħu ftit li xejn kienu baqgħu Arjani fid-djoċesi tiegħu. L-akbar konverżjoni kienet dik ta' Sant Wistin fis-sena 387. Meta l-Imperatur Valentinjanu rried jindaħal fl-affarijiet tal-Knisja, l-isqof Ambroġ ipproklama l-Imperatur huwa fil-Knisja mhux fuqha. Kien l-ewwel fost il-Padri tal-Knisja li uża il-Latin b'tali effett li sar l-ilsien uffiċjali tal-Knisja tal-Punent. Huwa miet nhar Sibt Lejt 4 ta' April tas-sena 397 fl-għomor ta' madwar 57 sena. Dan li ġej huwa qari mill-ittri tal-isqof San Ambroġ. Int ħadd fuqek id-dmir ta' qassis. Inxħeġ bil-qiegħda fil-poppa tal-Knisja u qiegħed triġi d-dajsa fuq il-mewġ. Żomm sewwa tmum tal-fidi biex il-ħall kbar ta' din id-dinja ma jkollhomx ħila iħawduk. Tassew li l-baħar kbir u miftuħ iżda xejla tibża, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Għalhekk fost it-taqlib ta' din id-dinja, il-Knisja tal-Mulej mhux biex xejn tibqa' fis-sod, hija mibnija fuq il-bnata tal-Apostli u fuq dawn is-sisien qawwija tieqaf kontra l-ħalel tal-baħar imqalleb. Il-mewġ jitla' għaliha imma hi xejn ma titeżżes u għalkemm sikwiet l-elementi ta' din id-dinja jaħbtu fuqha bi ħsejjeż kbar, hija għandha port tassew żgur ta' salvazzjoni biex fih tilqa' lill-imħabtin. Iżda barra milli hi dgħajsa mixja f'wiċċ il-baħar, hi wkoll tiġri fix-xmajjar. Minix ngħid iżjed għal dawk ix-xmajjar li fuqhom hemm miktub jollu xmajjar leħenhom, għax hemm xmajjar oħra ħirġa minn min imur għand Kristu u jixrob u jirċievi l-Ispiritu Santu. Dawn mela huma xmajjar li jollu leħenhom meta jfuru bil-grazzja spiritwali. Hemm xmara li triġri mimlija u ħafifa fil-qaddisin tiegħu, xmara li s-swieq tagħha jferħu r-ruħ ta' minnu fil-għeda u slim.
kull min jieħu mill-milja ta' din ix-xmara jolli leħnu kif għamel Ġwanni l-Evanġelista, kif għamel Pietru, Pawlu, u huma jibda jxandar il-bxara tajba ta' Sidna Ġesu Kristu, bħalma l-Apostli ollew leħenhom leħen qawwi u xandru l-Evanġelju lid-dinja kollha minn tarfa l-ieħor. Intela minn Kristu ħalli intu koll issemma leħnek, ħu mill-ilma ta' Kristu, dak l-ilma li jfaħħar lil-mulej. Imla l-ilma minn kull fejn jinżel, minn ġo sħab tal-profeti, min jiġbor l-ilma tal-muntanji, min itella jew jieħu l-ilma tal-ejjun, u wkoll isir qisu sħab li jniżżel ix-xita, mela fawwar ħdan ruħek bil-ilma biex l-art tiegħek ikollha ttira u tissaqqa mill-ejjun it-tajba. Jekk xi ħadd jaqra ħafna u jifhem, dan jintela, u wara li jintela hu isaqqa lil ħadd ieħor ukoll, għalhekk tgħid l-Iskrittura jekk is-sħab jintela iniżżel ix-xita fuq l-art. Ħajkunu d-diskorsi tiegħek il-maġiri, ħajkun safja u ċari biex bit-taħbit tajjeb tiegħek ixxerret il-ħlewwa f'widnej il-bnedmin u l-grazzja ta' kliemek tħoll lill-poplu biex min rajh jimxi fejn tmexxih inti. Kun ta' den kbir fid-diskorsi tiegħek, għalhekk Salamun jgħid li xuftejn l-aref huma l-armi tad-den u x'imkien ieħor iwissik ukoll biex xuftejk ikunu marbuta mal-għaqal, ġifieri il-ħwejjeġ li tfisser bi kliemek għandhom ikunu mimlija bid-dawl biex denek ikun jiddi. U fit-taħdid u d-diskorsi li tgħid ma jkollokx bżonn min jagħmilha ta' avukat difensur tiegħek għax kliemek ikun jaf jiddefendi ruħu bil-mezzi tiegħu stess u ebda kelma minn tiegħek ma toħroġ fil-fieraħ jew bla sens. U inti, kemm tixbħu lil San Ambroġ fli titkellem bil-ħlewwa ukoll ma dawk li jkunu ma jaqblux miegħek? Qatt m'għandna nkellmu lil ħadd bil-irra, imma dejjem bil-ħlewwa. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, int għamilt lil San Ambroġ mallem tal-fidi kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibad fil-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qawwa u bil-erf. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.